Il-politika barranija ma tistax tkun tal-gvern biss imma tal-pajjiż kollu. Dan qalu l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo fl-ewwel seduta parlamentari li ddiskutiet l-estimi tal-baġit tas-sena d-dieħla ta' kull ministeru. Il-Ministru Bartolo semma l-eluf ta' Maltin u Mawċin li jażlu illi jibnu ħajja ġdida lil-lin mill-Gżejjer Maltin u kemm dawn qed jagħmlu xogħol siewi għar-reputazzjoni tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin semma wkoll l-indiċi tal-ġnus Magħquda illi jistudja l-iżvilupp uman u nnota kif minn aktar minn 108 stat Malta tinsab fi 28 post. Il-Ministru Bartolo tkellem anki dwar l-immigrazzjoni u kif minkejja id-daqs Malta tatken u għażil lil bosta persuni. Aw appella biex mill-Unjoni Ewropea jsir iktar xogħol biex il-kwistjoni tiġi indirizzata mis-sors. B'sentimenti li l-ebda pajjiż fid-dinja ma jista' jgħid li hu perfett, il-Ministru Bartolo temm jappella biex dawk fit-tmum tal-pajjiżi u anki l-pajjiżi bejniethom jaħfru u jsalvaw lil xulxin.